Wara l-appell li sar fl-aħħar jiem il-Maltin marru bih ġarhom fiċ-Ċentru Nazzjonali tal-Loti tad-Demm kif inġabru kważi 80 borza kuljum fejn dan pattal xi nuqqas li forsi kien hemm fil-jiem ta' qabel. Żorna iċ-Ċentru Nazzjonali tal-Loti tad-Demm fejn ħadna l-kumment ta' Tony Mikallef li qalilna aktar dwar il-bżonn tal-Loti tad-Demm u kif l-appelli dejjem intlaqgħu u l-Maltin marru bih ġarhom. Ix-xenarju imbidel meta ftit jiem qabel il-miliet kellna noħorġu sejħa kbira minna krola għaddej fuq l-istazzjoni ta' televizjoni u n-nies imbagħad ġew ishom iktar f'sensihom u forsi wkoll kellhom daqsxejn iktar ħin fuq idejhom għaliex bdew bil-vaganzi anke forsi għamlu l-qadijiet tagħhom ir-rigali u qalu issa l-mument illi dis-sena għamilna lajta għotja dem bħala rigal li jisboq kull rigal ieħor. U naħseb ħadmet, n-nies baqgħu ġejjin. Mikallef qalilna li fil-miliet u anke lejlet il-miliet inġabar ammont tajjeb ta' boros ta' demm u li bosta donaturi marru bih ġarhom. F'jum il-miliet f'dak in-nofsinhar ġew mal-40 ruħ ġbarna 35 borza demm. Mhumiex normali għal jiem bħal jum il-miliet inġbru hekk. Lejlet il-miliet xejn inqas ġbarna l-fuq minn 100 borza demm u insomma, mod pożittiv bqajna sejrinek sal-lum. Tkellimna ma' bosta nies oħra li kienu preżenti li kienu qed jagħtu lotja ta' demm. Wara lajna regali u tajna regali nagħtu regali ieħor il min għandu bżonnu kollu ovvjament u nagħtu d-demu. Nappellaw li jiġu jagħtu demm in-nies ukoll ovvjament. Wieħed qalilna wkoll li din hija 48 darba li ta' id-demm. Iwa nħares lura ngħid imissni ġejt iżjed. U f'dan iż-żminijiet forsi kellek iktar hekk ħeġġa biex forsi tiġi jew dejjem. Iwa da żmien daw l-aħħar 5 snin, 6 iktar daħħalta f'moħħi li rrid immur kull meta nista' mmur. Sażuha preżenti qaltilna wkoll fuq l-app li hemm li permezz tagħha ġiet infakkra li llum se tmur ta' id-demm. Għax telali notification li nista' mmur nagħti kull 4 xhur u qatt ma nix nagħmel illum ħammur nagħti rigal lil xi ħadd li ma nafx Christmas present. U ġejt. Il-ħtieġa ta' kuljum f'pajjiżna hija ta' madwar 50 borza demm. Fid-dawl ta' dan l-appell aħħari kien il-poplu Malti jibqa' jmur jagħti d-demm u li anki dawk forsi li qatt ma marru jagħmlu dan jagħmluh u ma jibżgħux jagħtu d-demm. Tony Mikallef temm jgħid li l-bżonn li riserva tad-demm tkun dajba hija mhux biss minħabba l-inċidenti li jinqalgħu bla ma jkun mistenni, iżda wkoll għax id-demm huwa meħtieġ biex ma jitħassrux l-operazzjonijiet jew anki għal kura kontinwa ta' persuni li jsofru minn bosta kundizzjonijiet. U għatena l-messaġġ li l-għotja tad-demm hija l-isbaħ regal li wieħed jista' jagħti lil min ikun jeħtieġu.